Il-Union tal-Għalliema l-MUT talbet laqgħa urġenti mal-Ministru tal-Edukazzjoni Owen Bonnici din il-ġimgħa dwar il-ftuħ mill-ġdid ta' skola sajf. Fl-istqarrija l-MUT qalet li għandha diversi mistoqsijiet dwar il-miżuri biex ikunu żgurati d-distanzi soċjali u l-iġiene fl-iskejjel biex bekk tkun imħarsa s-saħħa tal-istudenti u tal-edukaturi. L-MUT qalet li għalkemm l-iskejjel huma obbligati li jkollhom Risk Assessment Report, il-Union qed titlob li dan l-eżerċizzju jkun aġġornat fl-iskejjel kollha li se jservu bħala ċentri ta' skola sajf. Il-Union qed titlob ukoll li jkun inspettorat biex jevalwa ċ-ċentri u jikkonkludi liema ċentri jistgħu jinfetħu skont il-kriterji infassla fir-rapport ta' Risk Assessment aġġornat. Dan l-ispettorat għandu jkollu seta' li jagħlaq dawk iċ-ċentri li ma jkunux qed josservaw dawn il-kriterji ta' sigurtà. Il-kwistjoni dwar il-ftuħ ta' skola sajf ilha għaddejja sa mill-bidu ta' dan ix-xahar. Il-Ministru ta' Edukazzjoni jgħid li se tiftaħ skola sajf imbagħad idoq l-irtirata u eventwalment jerġa' jgħid li ħadd tiftaħ. L-aħħar kolb minn din il-logħba ping pong dwar jekk se tiftaħ skola sajf labu l-Prim Ministru Robert Abela meta l-ħadd li għandha qal li skola sajf se tibda fl-ewwel ta' Lulju biex il-ġenituri jkunu jistgħu jmorru lura x-xogħol. Iżda fin-nofs ta' din il-logħba hemm saħħet l-edukaturi, tat-tfal u tal-ġenituri. NetNews ilu numru ta' jiem li talab li tingħata kopja ta' dawn ir-risk assessments li qed jissemmew mill-Gvern u għalkemm batna talba uffiċjali anki bil-miktub dawn ir-rapporti qatt ma waslu.